L-istorja tiegħi tibda f'art barranija, il-bot mill-post li kont insejjaħ dari. Twelidtu trabbejt f'Mob, pajjiż ġar ta' Iżrael, b'drawwiet u għallat differenti. Qatt ma ġieni f'moħħi li d-destin kien se jieħodni f'artijiet il-bot u jibdilni f'biċċa importanti fin-nisel tas-Sultan futur ta' Iżrael. Kont għadni żagħżugħa meta żewwiġ lil Maħlon, bin Elimelek u Nagomi, familja Iżraelita li kienet marret toqgħod Mob biex taħrab il-ġuħ li kien qed jaħqar arthom. Iż-żwieġ tiegħi kien arranġat kif kien idrawwa, iżda ma' żmien tallimt inħobb lil żewġi u l-familja tiegħu. Fl-ewwel snin konna ngħixu fil-paċi. Adattajt ruħi għad-drawwiet Iżraeliti affaxxinata bid-devozzjoni tagħhom lejn Alla wieħed. Maħlon kien jirrakkuntali stejjer dwar l-art imwieda dwar il-patriarki u l-ħruġ mill-Eġittu. Bil-mod il-mod ħassejt qalbi tinġibet lejn Alla ta' Iżrael. Iżda d-destin kellu pjanijiet oħra. Del iswed niżel fuq il-familja tagħna meta Elimelek, missier żewġi, miet Alla rida. Id-daqqa kienet jibsa, iżda bqajna maqudin, binagom issib il-faraġġ fiż-żewġ ulieda u fina n-nisa tagħhom. Ftit konna nafu li dik it-telfa kienet biss il-bidu ta' traġedja akbar. F'daqqa waħda kattiva tad-destin, Maħlon uħuh kiljon ittieħdu minna wkoll. F'Salt sibt ruħi armla f'art barranija, bom żewġi u sieħba tiegħi biss bħala familja. Il-vistu kien tqil, l-uġieħ kważi insapportabbli. Nagomi, meluba minn niket, iddeċidiet li tmur lura Betlem, il-belt fejn twildet. Kien f'dak il-mument li ffaċċjajt l-aktar deċiżjoni diffiċli f'ħajti, jekk nibqax Mob art twelidi, jew nakkumpanjax lil Nagomi lejn art mhux magħrufa. Id-deċiżjoni li ħadd f'dak il-mument kellha tbiddel il-kors ta' ħajti għal dejjem. Fil-waqt li Orpa, is-sieħba tiegħi, għażlet li tibqa' Mob, xi ħaġa ġo fija ma riditx tabbanduna lil Nagomi. Forsi kien l-imħabba li żviluppajt għaliha, jew forsi kien is-sejħa ta' Alla ta' Iżrael tidwi f'qalbi. Tkun xi tkun ir-raġuni kont naf li d-destin tiegħi kien marbut ma' tagħha. Qed lil Nagomi li kont semmur magħha fejn tmuri. Leħni kien sod minkejja l-biża' li kont qed inħoss. Qedtilha li l-poplu tagħha kien se jkun il-poplu tiegħi u Alla tagħha kien se jkun Alla tiegħi. Dawn il-kliem issiġillaw id-destin tiegħi u markaw il-bidu ta' vjaġġ li bil-kemm stajt nimmaġina. Il-vjaġġ lejn Betlem kien ibes. Ħallejna warajna dak kollu li konna nafu, inġorru biss il-memorji tagħna u t-tama ta' futur inċert. Kull pass kien qed jitbedna minn Mob u jqarribna lejn ħajja ġdida f'Iżrael. Nagomi li darba kienet mara mimlija bil-ħajja, issa kienet mixja mawġa taħt il-pis tan-niket. Stajt nara f'għajnejha r-rifless tat-telfa tiegħi stess, iżda wkoll determinazzjoni qawwija biex tgħix. Is-saħħa sikta tagħha kienet tispirani biex inkompli anke meta lejja kienet teddet li twaqqana. Hekk kif konna qed nersqu lejn Betlem, l-ansjetà f'sidri bdiet tikber. Kif kont se niġi milquha f'din l-art barranija? Jien mara mobita, dieħla fl-art talla li kont għadni kif ħaddant. L-istejjer li Maħlon kien irrakkontali dwar l-ostilità bejn il-popli tagħna kienu qed idawru f'moħħi, iżidu l-biżgħat tiegħi. Fl-aħħar wara jiem ta' vjaġġar rajna l-ħitan ta' Betlem. Il-belt imdawra bolijiet ħodor donna kienet qed twiegħed bidu ġdid. Iżda l-merħba li kienet qed tistennina ma kienx waħda sħuna. Fil-waqt li n-nies bdew jinġabru madwar Nagomi, jien bqajt fid-del barranija f'art barranija. F'dak il-mument ħassejt il-pis ħieħ tad-deċiżjoni tiegħi. Kont waħdi armla barranija f'belt li kienet ħares lejn il-poplu tiegħi b'suspett. Iżda xi ħaġa ġo fija ma riditx tiċċedi għad-disperazzjoni. Ħarist lejn Nagomi lejn il-belt li issa kellha tkun dari u bil-kwiet ġedditt il-weda tiegħi. Ikun xi jkun il-futur li kien qed jistennina, kont se niffaċċjah bil-kuraġġ u l-fidi. L-ewwel jiem f'Betlem kienu prova ta' reżistenza u fidi. Bħala barranija u armla kont qed niffaċċja sfidi li kienu jidhru insormontabbli. Il-ħarsit kurjużi u xi drabi ostili tan-nies tal-post kienu jfakruni kontinwament fil-qagħda tiegħi ta' barranija. Jien u Nagomi sibna post f'dar żgħira fit-truf tal-belt. Kien post modest il-bot mill-kumdità li darba konna nafu imma kien il-kentana. Il-lejliet kienu twalu sikta mimlija biss bid-daq distant tal-belt u bit-tnieqit ta' kultant ta' Nagomi. Il-barrera tal-lingwa kienet fixkil ieħor. Għalkemm kont tallimt ftit tal-ludi mingħand Maħlon, l-aċċent tiegħi kien jikxifni mill-ewwel bħala mobita. Kull taħdita kienet sfida, kull relazzjoni tfakkira tal-oriġini tiegħi. Il-faqar malajr sar il-kumpan kostanti tagħna. Il-ftit flus li ġibna magħna minn Mob spiċċaw malajr u tfittxija għax-xogħol saret ħtieġa urġenti. Iżda min kien se jimpjega armla mobita, bla esperjenza fit-tradizzjonijiet u drawwiet tal-post. Determinata li ma nċedix għaċ-ċirkostanzi, iddeċidejt li nagħmel kwalunkwe xogħol onest li stajt insib. Osservajt lin-nisa tal-post nitgħallem id-drawwiet u r-rutini tagħhom. Kien hekk li skoprejt il-prattika tal-ġbir tal-fdalijiet, il-ħsad ta' żriera mħollija mill-ħassada, dritt riserva tal-foqra u l-barranin mill-liġi ta' Iżrael. L-idea li nittallab għall-fdalijiet kienet iġġib lil mistħija, imma l-ġuħ kien mallem blaħnina. B'qalbi tqila, iżda determinata, ħejjejt ruħi għall-ewwel jum tiegħi fl-għeliqi. Qabel ma ħriġt ħarist lejn Nagomi, rieqda bl-akwit fuq is-sodda tagħha u ħsibt, għalija nagħmel dak kollu li hemm bżonn.
It-toroq ta' Betlem kienu qed jieħdu l-ħajja max-xemx tiela meta ħriġt. Imxejt wara l-gruppi ta' ħaddiema li kienu sejrin lejn l-eliqi inżomm distanza rispettuża. Meta wasalt hemm rajt il-wisa debija tal-qamħ misjur u ħassejt taħlita ta' tama u apprensjoni. Hekk kif il-ħassada bdew xogħolhom jien tpoġġejt bil-mistħija fit-tarf tal-alqa. Bidejja jirtodu bdejt niġbor iżbul li waqgħu. Ix-xemx taħraq u x-xogħol ibes malajr ħallew il-marka tagħhom. Subajja mhux imdorrin b'dan ix-xogħol spiċċaw imqaxrin. Hekk kif il-jum beda javvanza ħassejt il-pis tal-ejja u solitudni. Imma ma' kull żbula li kont niġbor kont naħseb f'Nagomi u fil-weda li għamilt li l-nifsi li nieħu ħsieba. Din id-determinazzjoni kienet timbuttani l-qudiem anke meta l-muskoli tiegħi kienu jitolbuni nistrieħ. Fl-aħħar ta' dak l-ewwel jum irritornajt id-dar għajjina imma b'mat żgħir ta' qamħ. Id-bissima għajjina imma grata ta' Nagomi għamlet l-isforz kollu jiswa. Dak il-lejl waqt li konna qed inħejju l-ikel modestana ħassejt xrara ta' tama. Forsi stajna ngħixu f'din l-ar ġdida. Ftit kont naf li dawk l-eliqi tax-xajr kienu se jkunu l-palk fejn id-destin tiegħi kien se jibda jinfetaħ u li dalwaqt ħajti kienet se tieħu direzzjoni li qatt ma stajt nimmaġina. Il-jiem inbidlu f'ġimgħat u l-ġimgħat f'xhur. Ir-rutina tiegħi fl-eliqi ta' Betlem saret familjari daqs it-tluħ tax-xemx. Kull filgħodu kont ninaqat mal-purċissjoni sikta ta' dawk li jiġbru l-fdalijiet, irġiel u nisa li ħajjithom bħal tiegħi kienet tiddependi mill-ġenerożità tal-oħrajn u mill-benevolenza tal-liġi. Ix-xogħol kien ibes imma ma' żmien ġismi adatta. Subajja li qabel kienu delikati issa kellhom il-kallijiet bħal midalji tal-unur. Il-ġilda tiegħi li darba kienet ċara kisbet kulur bronz taħt ix-xemx blaħnina ta' ġuda. Bil-mod il-ħarsit ta' suspett tal-ħaddiema l-oħra bdew jirtabu mibdula b'aċċettazzjoni sikta. Tallimt naqra l-eliqi bħal ktib miftuħ. Kont naf li mażoni kienu l-aħjar għal-ħsad tajjeb fejn il-ħassada kienu aktar xinqas metikolużi. Kont nosserva r-riħ mbassar fejn kienu se jaqgħu żbul. Kull żerrija kienet prezzjuża, kull żbula rebħa kontra l-ġuħ li dejjem kien qed jistennina. Nagomi għalkemm dajfa kienet tistennini kull lejl bħerqa. Għajnejha li qabel kienu mdalma bin-niket issa kienu jleqqu bi ftit gburija meta tara r-riżultati tax-xogħol tiegħi. Flimkien konna nbidlu żrieraħ f'dqiq u dqiq f'ħobs. Ir-riħa tal-ħobs frisk kienet timla d-dar umlitana tfakkira kostanti li minkejja l-avversitajiet konna qed ngħixu. L-istejjer li Nagomi kienet tirrakkonta dwar Alla ta' Iżrael kienu jieħdu l-ħajja f'moħħi waqt li kont naħdem. Il-liġi li kienet tippermetti lil fuqra u l-barranin jiġbru l-fdalijiet kienet aktar minn regola, kienet xhieda tal-kompassjoni divina. F'kull żbula li kont niġbor kont inħoss mhux biss is-sosten fiżiku, iżda wkoll konnessjoni profonda ma' din il-fidi ġdida li kont ħaddant. Ġurnata minnhom waqt li kont qed naħdem smajt paċpiċ eċċitat fost il-ġemmija l-oħra. Boas kienu jgħidu taħt l-ilsien. L-isem ma kienx strampalija, Nagomi kienet semmit bħala qarib il-bot ta' żewġa l-mejjet. Sit ta' eliq ikbar, Boas kien magħruf għal ġenerożità u l-integrità tiegħu. Kurjuża rfajt għajnejja mix-xogħol tiegħi. Rajt raġel risaq, il-figura tiegħu imponenti toħroġ fost il-ħaddiema. Ħarstu kienet tiġri fuq l-eliqi bil-familjarità ta' min jaf kull biċċa art meta għajnejh iltaqgħu ma' tiegħi, ħassejt taħlita stramba ta' apprensjoni u xi ħaġa oħra li ma stajtx nidentifika. Boas waqaf bħarstu fissa fuqi. Ta' min din ix-xbejba, smajtu jistaqsi lil wieħed mis-sorveljanti. Baxxejt għajnejja malajr namel ta' birruħi li konti konċentrata fuq xogħli, imma widnejja kienu attenti. Il-mobita li ġiet lura ma' Nagomi wieġeb is-sorveljant. Talbet biex tiġbor il-fdalijiet u ilha taħdem bla waqfin minn filgħodu kmieni. Ħassejt il-pis tal-ħarsa ta' Boas fuqi, imma ma tsardajtx nolli rasi. X'kien se jiġri? Kont se nitkeċċa għax kont barranija? Qalbi kienet ħabbat brata maġla, nibża mill-lar. Ftit kont naf li dak il-mument li kien jidher insinifikanti kien se jkun il-punt ta' bidla fil-vjaġġ tiegħi f'Betlem. Id-destin igwidat mill-lit inviżibbli tal-Alla ta' Iżrael kien wasal biex jikxef il-pjanijiet tiegħu għalija. Dak li ġara wara biddel il-kors ta' ħajti b'mod li qatt ma stajt nobsor. Boas, ir-raġel li kont nibża li kien se jkeċċini, resaq lejja passi sodi imma ġentili. Isma' binti tmurx tiġbor falqa oħra. Ibqa' hawn mal-qaddejja tiegħi. Kliemu qabadni b'sorpriża u rfajt għajnejja niltaqa' mal-ħarsa kompassjonata tiegħu. Ara fejn l-irġiel qed jaħsdu mur wara l-bniet. Ordnajt liż-żgħażagħ biex ma jdejqukx. Bajt mistaġba b'din il-ħnina kollha. Għaliex dan ir-raġel hekk rispettat u b'saħħtu kien qed juri din il-konsiderazzjoni kollha lejja barranija sempliċi. Inċinajt b'reverenza b'qalbi tfur bil-gratitudni. Għaliex sibt grazzja f'għajnejk biex tinduna bija u jien barranija staqsejt bleħni jirtoqgħod bl-emozzjoni. Boas bissem bajnejh jixelu b'taħlita ta' ammirazzjoni u rispett. Għaluli kollox dwar dak li għamilt għalhom ir-raġel tiegħek wara l-mewt ta' żewġek kif ħallejt il-ġenituri tiegħek u art twelidek biex tgħix ma' poplu li ma kontx taf. Jalla l-mulej jippremjak bisħieħ għal emilek. Kliemu mes qalbi fil-fond.
Għall-ewwel darba minn meta wasalt Betlem ħassejni tassew apprezzata u stmata. Matul il-jum il-ħnina ta' boss ma waqfitx. Stedini nikol mal-ħaddiema tiegħu joffrili l-ħobs u l-imbit. Bil-moħbi ta' struzzjonijiet il-ħassada tiegħu biex iħallu aktar żbul jaqgħu apposta biex inkun nista' niġborhom. Meta x-xemx bdiet tinżel kont ġbart aktar qamħ milli qatt immaġinajt possibbli. Qalbi kienet ħafifa mimlija bitama mġedda. Meta rġajt lura d-dar dak il-lejl bil-kemm stajt inżomm l-eċċitament tiegħi hekk kif irrakkontajt lil Nagom il-ġrajiet tal-jum. Għajnejha ddawlu meta semet li sem ta' Boaz. Il-mulej birku għajtet Nagomi. U ma waqafx juri tiba tiegħu lil ħajjin u lil mejtin. Dan ir-raġel hu qarib tagħna u wieħed mill-fidwa tagħna. Kliem Nagomi qajjem fija kurżità li ma stajtx inżomm. Fidwa? Xi tfisser din staqsejt. Nagom imbagħad spjegat li dwar il-liġi tal-fidwa drawwa f'Iżrael fejn qarib kellu r-responsabbiltà li jieħu ħsieb l-armla tal-familja jiżgura lin nisel u l-wirt jinżammu. Dak il-lejl mimduda fuq il-frix tiegħi ma stajtx norqod. L-immaġni ta' Boaz, il-kliem ġentili tiegħu u l-idea tal-feddej kienu jduru f'moħħi. Għall-ewwel darba mill-mewt ta' Maħlon ħassejt xrara ta' xi ħaġa li kien ilu ma nħoss tama għall-futur. Il-ġimgħat ta' wara għaddew furja ta' emozzjonijiet u aspettattivi. Ix-xogħol tiegħi fl-eliqi ta' Boaz kompla, iżda issa kien hemm dinamika ġdida fl-arja. Kull ħarsa skambjata, kull kelma ġentili li qal kienet iġġiel qalbi tħabbat b'mod li ma kontx il ninħoss. Kien flejl partikolarment sħun li Nagomi sejħit li għal taħdita li kienet se tbiddel kollox. Għajnejha kienu jleqqu b'determinazzjoni li ma kontx rajt minn meta wasalna Betlem. Binti m'għandix infittex dar sikura għalik fejn tkun ipprovduta sew, staqsit Nagomi. Boaz li mal-qaddejja tiegħu inti lek taħdem mhuwiex qariba tagħna. Dal-lejl se jkun qed ingħadda fix-xajr fil-qija. Il-pjan li mbagħad Nagomi żvelat li kien wieħed kuraġġuż saħansitra skandaluż f'widnejja. Hija nstruwitni biex ninħasel nifwih u nilbes l-aħjar ħwejjeġ tiegħi. Wara kelli mmur fil-qija fejn Boaz kien se jkun qed jaħdem iżda mingħajr ma ninnotah. Meta jorqod kelli nikxef riġlejh u nimtettem. Qalbi ħabtet brata maġla meta smajt dawn l-istruzzjonijiet. Kienet proposta riskjuża li setat faċilment tiġi interpretata ħażin. Imma Nagomi argumentajt dan mhux sejder mhux xieraq. U jekk Boaz irrifjutani? Nagomi żammet idejja ftaħħa bajnejha jfuru bil-fiduċja. Afda binti. Boaz u raġel integru. Se jkun jaf x'għandu jagħmel. Dak il-lejl bidejja jirtodu qalbi tħabbat maġla segwejt l-istruzzjonijiet ta' Nagomi. Ir-riħa taż-żejt ifuħ kienet titħallat mar-riħa tax-xajr li kien għadu kif inħasat hekk kif kont qed nixxabbat fil-qija. Il-qamar kien jitfadel jitwal jaħbil wasla tiegħi. Boaz kien hemm kif Nagomi kienet basret riqet fil-fond wara jum twil ta' xogħol. Għal-mument bqajt wieqfa nammira l-figura tiegħu taħt id-dawl fid-da tal-qamar. Niġbor il-kuraġġ kollu tiegħi ersaqt bil-mod u kxift riġlejh nimtettem. Is-sigħat li segwew kienu l-itwal f'ħajti. Kull ħoss, kull żiffa li għaddiet kienet iġġelni nirrex. X'kien se jiġri meta Boaz jistembaħ? Kont qrid kollox b'dan il-ġest kuraġġuż. F'nofs ta' lejl Boaz qam f'daqqa. Min int staqsa bleħnu oħxon bl-irqat. B'qalbi fħalqi weġibt jien Rut il-qaddejja tiegħek. Ferex it-tarf tal-mantel tiegħek fuqi għax inti l-feddej tal-familja tagħna. Kien hemm mument ta' skit li der li da maternità. Imbagħad il-vuċi ta' Boaz qatta tidlam mimlija emozzjoni u rispett, il-mulej iberikek binti. Dan l-aħħar qatt ta' tiba tiegħek huwa akbar mill-ewwel wieħed għax ma ġrejtx wara żgħażagħ sew jekk sinjuri jew foqra. Il-kliem li segwa mela qalbi bit-tama. Boaz wieqed li wettaq dmiru bħala feddej, iżda semma li kien hemm qarib ieħor eqreb li kellu l-ewwel dritt li jifdini. Ibqa' hawn dal-lejl qalb il-ħlewwa. Filgħodu jekk irid jifdik tajjeb. Jekk le jien nagħmel dan? Naħlef bil-mulej li nagħmel hekk. Imteddejt mill-ġdid f'riġlejh moħħi jdur bil-possibiltajiet tal-futur. Qabel is-sebħ Boaz qajjimni jibatni lura d-dar porzjon ġeneruż ta' xajr. Meta rġajt lura qed kollox lil Nagomi u wiċċa dawwal b'tama ġdida. Issa binti stenna biex tara x'se jiġri. Dak ir-raġel mhux se jistrieħ qabel ma jsolvi din il-biċċa xogħol illum stess, qalet Nagomi. X'jiġri jekk il-qarib ieħor jiddeċidi li jifdini, staqsejt lil Nagomi, ma stajtx naħbit ħassib tiegħi. Afset idejja għajnejha juru taħlita ta' ansjetà u fiduċja. Afda falla binti. U afda f'Boaz. Huwa raġel ta' kelmtu u mhux se jistrieħ qabel ma din il-kwistjoni tkun solvuta. Is-sigħat kienu qishom ma jgħaddux. Kull ħoss fit-triq kien iġelni nqum bil-qagħda naħseb li seta' kien Boaz iġib l-aħbarijiet. Ix-xemx laħqet l-ogħla punt tagħha u bdiet nieżla lejn ix-xefaq u xorta ma kellna l-ebda aħbar. Kien meta beda jidlam li smajna passi maġla resqin lejn il-bib tagħna. Jien u Nagomi ħarisna lejn xulxin b'tensjoni qabel ma qomna biex nilqgħu lil min kien ġej. Kien Boaz. Wiċċu kien aħmar mill-mixi maġġel imma għajnejh kienu jleqqu b'intensità li ħadit lin-nifs.
Kollox lest ħabbar b'vuċi mimlija emozzjoni. Il-qarib liħor irrinunzja għad-dritt tiegħu li jifdik. Qalbi tferfret. Xi fisser dan staqsejt bil-kemm nażar dan emmen dak li kont qed nisma'. Boas resa eqreb iħu dejjaf tiegħu. Ifisser Rut li jinawn biex naqdi dmiri bħala l-feddej tiegħek. Imma aktar minn hekk jinawn biex nitlob idek fi żwieġ jekk taċċettani. Dmuħ ta' ferħ ġi f'għajnejja. Dak kollu li għaddejna minnu, it-telfa, il-vjaġġ, id-diffikultajiet f'Betlem kollox wasal għal dan il-mument. Iva, qed bleħen baxx, vuċi maqtuwa bl-emozzjoni. Iva, naċċetta. Nagom infexxet fajta ta' ferħ, tannaqna tnejn. Imbirek il-mulej li ma ħallinix minna il-feddej. Imbagħad Boas għalinna d-dettalji tal-laqgħa tiegħu mal-qarib liħor u xjuħ tal-belt. Kif bħila n-negozja, kif ir-raġel liħor irrinunzja għad-dritt tiegħu u kif daw kollha preżenti birku laqda tagħna. Boas qal bajnejh fissi fuq tiegħi għada se niżżewġu quddiem il-poplu kollu ta' Betlem. Ma tibqax barranija, Rut. Se tkun marti mara ta' Iżrael. Dik il-lejla mimduda fuq il-frix tiegħi għall-aħħar darba bħala armla barranija, bdejt naħseb fuq il-vjaġġ tal-aġeb li wassalni sawn. Minn mobsa Betlem mit-telfa sat-tama mġedda. Alla ta' Iżrael li nkun tażilt li nimxi warajh wera l-fedelta tiegħu b'modi li qatt ma stajt nobsor. Jum it-tiġ tiegħi ma' Boas sebaħ jiddi, qisu s-sema nnifsu qed jiċċelebra laqda tagħna. It-toroq ta' Betlem kienu mqanqla bl-attività hekk kif in-nies tal-belt tħejjew biex jaraw l-avveniment li kien sar fuq fom kulħadd, iż-żwieġ ta' rispettat Boas mal-armla żagħżugħa mobita. Libsa l-aħjar ħwejjeġ li Nagomi seta' tissib ħassejtni mibdula. Ma kontx għadni l-barranija qalba maqtuwa li waslet xurilu, iżda mara maħbuba, milquwa u onorata. Iċ-ċerimonja saret quddiem ix-xjuħ u n-nies kollha fil-bib tal-belt. Meta Boas ħabbar, intom illum xhieda li nxtrajt mingħand Nagom il-proprjetà kollha ta' Elimelech, Kiljon u Maħlon. Ġibtu koll il-Rut il-mobita, armla ta' Maħlon, bħala l-mara tiegħi, għaddat pespis ta' approvazzjoni mill-folla. Ħajjitna flimkien bdiet bil-ferħ u l-ġid. Boas kien raġel li jħobb u jieħu ħsieb u bil-mod il-mod l-uġieħ tal-passat tiegħi beda jagħti lok għall-ferħ tal-preżent. Nagomi li qabel kienet issejjaħ lilha nfisha morra, issa kienet tirraġġa bil-ferħ wara li sabet skop ġdid bħala parti mill-familja tagħna. Għaddew ix-xhur u malajr skoprejt li kont ilha. L-aħbar xterdet malajr ma' Betlem u għal darb'oħra sibt ruħi fiċ-ċentru tal-attenzjoni tal-belt. Din id-darba madankollu il-ħarsiet kienu ta' approvazzjoni u stennija. Meta fl-aħħar wil it-tifel il-ferħ kien bla qies. Nagomi ħadet it-tarbija f'dirajja bid-dmuħ tal-ferħ igelġel minn wiċċha mġed. Kien qisu l-imrar kollu ta' ħajjita nħasel f'dak il-mument. Semmejna t-tifel tagħna Obed li jfisser għaddej għax kellu jservi ta' tfakkira tal-fedelta tal-mulej. Ftit konna nafu li din it-tarbija żgħira kellha ssir in-nannu tas-Sultan il-Kbir David u permezz tiegħu parti min-nisel tal-Messija nnifsu. Waqt li nara li Obed jikber ħafna drabi naħseb fuq il-vjaġġ tal-aġeb li wassalni sawn. Min armla barranija għalhom rispettata f'Iżrael ħajti hija xhieda ta' tjiba u l-providenza ta' Alla. L-istorja tal-imħabba tiegħi ma' Boas saret leġenda f'Betlem tiġi rakkontata bħala eżempju ta' mħabba fidila u fidwa. Imma lija hija aktar minn storja, hija tfakkira ta' kuljum ta' kif Alla ta' Iżrael jista' jibdel it-traġedja fi trionf, it-telfa fi qlieħ u futur inċert fwirt għal dejjem. Waqt li nżomm li libni f'dirajja bi Boas ħdejja u Nagomi titbissem b'kuntentizza, naf li sibt ħafna aktar minn dar f'Betlem. Sibt id-destin tiegħi, l-iskop tiegħi u mħabba li tmur lil ħin mill-fruntieri u l-ġenerazzjonijiet. Nittama li ħeġġiġtek biex tħaddan il-fidi quddiem l-avversità, biex turi tjiba lejn l-oħrajn u biex tafda fil-pjan divin anke meta l-futur tiegħek jidher inċert. Jalla t-talimit tal-fidi it-tama u l-imħabba murija f'ħajti jkomplu jispiraw u jigwidaw il-passi tiegħek. Jalla ssib is-saħħa fl-avversità u l-ferħ fil-barkit mhux mistennija li toffri l-ħajja. Sal-laqgħa li mistana.